kellimna lum fiski il-kelma tiegħek tkuni dawl l-għodwa tajba lil kulħadd fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Illum ħut il-eżis 4 ta' Ottubru il-Knisja tagħmel festa ta' Qaddis li bis-sempliċità, bl-umiltà u bil-faqar tiegħu ġabar warajh tant għadu jiġbor tant u tant nies. San Franġisk ta' Assisi. Ejjew nitolbuh il-mulej biex permezz ta' dan il-Qaddis il-Papa li jġib ismu jkompli jmexxi bil-għaqal il-Knisja tiegħu. Ser noffu dil-Quddisa bħala ringrazzjament lill-Madonna. Int li tiftaħ dirajk u tiftaħhom beraħ għal dawk li huma midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Int verament ir-raj tajjeb u għax raj tajjeb taraf waħda waħda n-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int għax ir-raj tajjeb tmur tfittex u ssib in-naġa il-mitlufa mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek San Franġisk ta' Assisi sar jixbaħ lil Kristu fil-faqar u l-umiltà. Atina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ningħaqdu miegħek b'imħabba ħinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Eluq tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Siedna Ġesu Kristu li bih id-dinja msalba lija u jiena għad-dinja. Għaliex biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajrha xejn ma hemm ta' siwi imma jiswa biss li nkunu ħolqien ġdid. U daw kollha li jimxu fuq din ir-regola is-sliem u l-ħniena fuqhom, kif ukoll fuq Iżrael ta' Alla. Millum il-qudiem qisu li ħadd iktar ma jħabbatni għax jien f'ġismi nġib il-marki ta' Ġesu. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu tkun mal-Ispirtu tagħkom ħuti. Amen. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, inti jissem tal-wirt tiegħi. Mulej, inti jissem tal-wirt tiegħi. Ħarisni mulej għax għandek nisken. Qed lil mulej, int sidi, mulej, inti s-sem ta' wirti u ta' xortija. Inti żomm fidejk xortija flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt tiegħi. Inbierek lil mulej li tani l-fema. Imqarb il-lejl qalbi tal-limni. Dejjem quddiem iżammejt lil mulej għax bih fl-eminti ma nitħarrek qatt flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt tiegħi. Inti turini t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm għaxqa għal dejjem fl-emintek flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art li wrejt il-misteri tas-saltna li ċkejknin. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier Sid is-sema u l-art. Talli inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min waref u lil min jifhem u għarrafthom lil min hu ċkejken. Iva missier, għax hekk oġob lir-rieda tiegħek. Kollox kemm moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben ħlef il-missier kif ħadd ma jaraf il-missier ħlef liben u dak li liben irid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għaliex jien ta' qalb ħelwa u wumli u intom issibu mistrieħ għal ruħkom għaliex il-madma tiegħi ħelu u t-toqqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej it-tagħlim ta' dan l-Evanġelju nitnatfu. Mena f'qedna fil-bidu tal-Qudiesa u kif minnu mitħla tal-Knisja tagħna jaf li l-4 ta' Ottubru hija festa qawwija ħafna għall-insara, mod speċjali għall-Franġiskani li jġibu l-isem ta' missierhom Franġisku. Kemm l-ordnijiet tal-irġiel kif ukoll l-ordnijiet tan-nisa, il-Klarissi. Santa Kjara li Franġisku meta kienu Assisi jiltaqgħu flimkien u għena twaqqaf is-sorijiet Klarissi. Klarissi li hija minn Klara, Franġiskani. Dan il-qaddejs illi huwa popolari ħafna fid-dinja kollha. Il-Papa Franġisku li jġib l-isem tiegħu, l-ewwel Papa li ħala l-isem, kellu l-kuraġġ jgħid li m'hawn l-ebda qaddejs daqshekk popolari daqs dan, daqs Franġisku. Bissejjed tgħid li huwa l-patrun tal-Italja. Ma' Santa Katarina ta' Siena. Dan il-qaddejs li Ġesu qallu ħoħseb il-Knisja tiegħi, jibnili l-Knisja tiegħi u dan ħaseb li kien qiegħed jgħidlu għal ġebel, qallu le ibnija mod ieħor u hekk bħala ħafna taħbejt waqqaf l-ordnijiet li jġibu ismu. Dan il-qaddis li bis-sempliċità kollha tiegħu ħajja jkun li mingħajr ħafna pretensjonijiet ġibet u għadu jiġbed warajh. Mhix ċajta ta' segwaċi tiegħu li jagħmlu tant isem fid-dinja lill-Knisja, universitajiet immexxija minn uliet San Franġisk, Franġiskani. Bżejjed tmur l-art imqazza u grazzi għallu li San Franġisk li salvaw tant u tant postijiet qaddisa sal-ġurnata tal-bieraħ aħna l-insara qegħdin ippersegwitati hemmhekk. Imma hemm il-Franġiskani jemmu li dan il-qaddis. Dak isemgħu l-ħajja kif taħdem, isemgħu l-ħajja kif taħdem. Kif jaħdem il-mulej. Dak li ma rnexxilhomx jagħmlu eluf ta' soldati jiġġieldu u jxerdu demmhom dak li aħna nsejħulhom il-kruċjati biex jieħdu lura l-postijiet qaddisa, irnexxielu jieħodhom dan il-fqajjar ta' Assisi ħafi meta mar quddiem is-Sultan tal-Eġittu el-Kamil u bil-kelma tajba perswadih biex jibda jieħu dawn il-postijiet u grazzi għal Franġiskani li min imur l-art imqazza jinduna li qegħdin hemm għassa kustodju. U l-Papa
ħanidħlu daqsxejn fl-istorja ta' żminijietna wkoll. Il-Papa għalhekk fost dan il-21 kardinali li għamel nhar is-Sibt, wieħed minnhom huwa il-Patriarka ta' Ġerusalem tal-Art Imqazza. Dak il-Patriarka jien niftakru meta kont nistudja hemm kien sempliċi patri Franġiskan biċċoqqa jiġri mat-toroq ta' Ġerusalem, jien niftakru. Mbagħad sar il-kustodju, għażluh il-kustodju, minn kustodju mbagħad għamluh l-Arċisqof u Patriarka, issa l-Papa biex iżomm dik ir-rabta u dik l-attenzjoni lejn il-postijiet imqazza, issa għalli ħad-dinjità ekkolja ta' prinċep tal-Knisja, Kardinali il-Pier Battista Pizzaballa. Kollu għal Oliet Franġisku, Oliet dan il-Qaddis. Smajna l-ewwel lezzjoni, il-qari meħud apposta għal din il-festa, mill-Ittra ta' San Pawl il-Galati. Hemmhekk kellu ħafna inkwiet San Pawl. U għalilhom fl-aħħar għalilhom hekk kara. Jien għala kemm jaqbel ma' San Franġisk, ħalli ma ninfixlux. San Pawl, għalax għal il-Galati, għalax għalilhom, x'kitbilhom. Għallhom jien f'ġismi inġib il-marki ta' Ġesu. Smajtuha? Ħana ngħidilkom. San Pawl, jien f'ġismi inġib il-marki is-sinjali ta' Ġesu. Tafu għaliex? Għax San Pawl, issa inqabblu San Pawl ma' San Franġisk. San Pawl, kif kiteb hu il-Korintin fit-tieni jittra, isemma huwa 5 darbiet ħa minant il-Lut l-40 daqqa neqsin waħda, ġifieri tawh il-flagellazzjoni tal-Lut. U l-flagellazzjoni tal-Lut kienet tikkonsisti f'40 daqqa. Wieħed isawwat u liħor jott fejnu. U jekk taqbiżhom id-daqqet taħodhom int. Allura flok 40 kienu jagħtu 39. Għalhekk San Pawl jgħid jiena ħadd 5 darbiet minant il-Lut l-40 daqqa -1 neqsin waħda. Mbagħad ikompli iktar qawwija 3 darbiet tawni swad bil-virek. Tafu x'ġifieri? Swad bil-virek, il-flagellazzjoni tar-Rumani. Ġesu ħada waħda l-flagellazzjoni tar-Rumani, San Pawl 3 darbiet. Bil-virek tal-ħadejt. Jew frosta, ħbula, 3 ħbula u fil-tarf tagħhom biċċetta ċomp. Jew Adam ħajqatta l-ġisem 3 darbiet San Pawl. Allura meta kiteb il-Galatin kienet baqalu d-daqqiet, il-marki. Issa il-Knisja tapplika dal-kelmiet ta' San Pawl għal San Franġisk. San Franġisk sentejn qabel ma miet fuq il-muntanja Laverna, Ġesu biex ikun jixbħu f'kollox taħ is-sinjali, il-pjagi. San Franġisk, il-pjagi. Li kien ibati ħafna bijom, mod speċjali nhar ta' ġimgħa. Għalhekk napplikaw dawn il-kelmiet tal-Ittra ta' San Pawl li San Franġisk. Il-pjagi, is-sinjali tal-imħabba enormi li Ġesu kellu lejn dan il-Qaddis, lejn San Franġisk. Imbagħad irripetejna fis-Salm. Għaxan kollox jaqbel mal-festa, kollox. Ma tifhem x'qedna fis-Salm. Mulej, isimha boka misabiħa, mulej. Inti, is-sem il-parti tal-wirt tiegħi. Mena aħna ħut il-eżes il-wirt tagħna mhux dar, mhux gwarda robba, mhux ma nafx jien, il-wirt tagħna huwa il-mulej, mulej. Int is-sem tal-wirt tiegħi, hekk kien jgħidu San Franġisk. U għalhekk il-Knisja applikat dan is-Salm għal San Franġisk. Qed imut? Allora mhux fuq is-sodda,
xieġew xtitskop kellu, fl-art irrid immut. Fl-art. Eri, fl-art. Iwa, missierna Franġisku. Oħti il-mewt. Għaliex? Għax il-wirt tiegħu il-mulej. Waħna, intom li qegħdin tisimgħuni, jiena wkoll ta' u dawk li qegħdin jisimgħuni bit-television, hu tileżis illum jew għada dan il-mument iridu ngħaddu minnu. Jalla ikonna l-qawwa li ngħidu bħal San Franġisk Mulej, inti l-wirt, is-sem tiegħi, il-ġenna pajjiżna. Ejjew fuq l-eżempju ta' dan il-qaddis li hu tileżis, imma kemm għandna bżonnu. Imma kemm għandna bżonnu dan il-qaddis. Bulijiet tad-dinja ħsiebhom fl-armamenti u fil-gwerer. U dan ifaħħar in-natura. Il-Laudato Si ta' Franġisku. Jgħidilna ebżew għan-natura, ħallu in-natura tkellemkom u tressaqkom lejn Alla dak li jgħid is-salm, ismewwiet ixandru il-glorja ta' Alla, emil idejh tħabbar il-firxa tas-sema, il-natura ħut il-eżiż tant sabiħa. U min jirreżistila, min jeqfilha in-natura, tirreaġixxi kontrih. Għalhekk silġ fis-sajf, għalhekk karrar fejn mhux is-soltu, għax in-natura tirreżisti. U San Franġisk qed jgħidilna taxqu bin-natura, taxxaq bin-natura. Oħroġ xi darba bil-lejl fejn ma tarax daw tal-luċeretlika u ħares lejn is-sema safi. U ħalli jis-sema dawk il-kwiekeb ikellmuk. ħalli dak il-qamar kwinta, issa qed inaqqas bil-mod, sen, xahar, kull 4 ġimgħat. Min qed imexxi kollox? Alla, in-natura, is-smewwiet ikellmuna. U San Franġisk jippridka u għadu jippridka u għad baqgħanna bżonn it-tagħlim tiegħu dwar in-natura. Ejjew nirringrazzjaw fil dan il-qaddis u nimitawh fl-umiltà, fil-faqar, fil-dizinteressa. So billi torbot iż-żejjed qalbek, Illum jew għada. Importanti, huma mezz, imma mhux insir iskjav tagħhom. San Franġisk qed jgħallimna dan kollu biex bħalu sa minn din id-dinja stess ikollna l-paċi fil-qalb tagħna u iktar fil-ħajja li ġejja. Ngħidu ħuti eżiż permezz ta' San Franġisk jew irresqu dan it-talb tagħna għal dawk li fil-Knisja iwasslu l-kelma u wettqu l-għemejjel ta' karità sabiex iħabbruha nitolbu. Għamel Mulej li fuq l-eżempju ta' San Franġisk aħna nożżu iż-sbuħija tan-natura nitolbu Ġesu biex permezz ta' San Franġisk tagħti l-mistrieħ ta' dejjem l-erwieħ li hemm jitolbu l-għajnuna tagħna fil-purgatorju. Nitolbuk Mulej għall-morda u dawk li jduru bihom biex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira. Nitolbu. Illum l-ewwel 4 tax-xahar ġurnata ta' devozzjoni lejn San Giuseppe. Nitolbu għalhekk għall-familji tagħna, għall-ħaddiema u għall-morbondi li llum ser jidhru quddiem Alla għall-ġudizzju biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu. Nitolbu. Nirringrazzjawk Mulej biex permezz ta' San Franġisk tkompli tqaddisna bi Kristu Sidna.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nersqu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misteri tas-salib li miegħu San Franġisk ta' Assisi intrabat bil-ħrara kollha ta' qalbu bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nitsu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħaj. U r-raj tajjeb li taħajtu għan-naċ tiegħu u jkompli jira il-merħla tiegħu billi jagħti lill-Knisja rajja skont qalbu. Fil-ħajja ta' San Franġisk narfu s-sinjali ta' imħabbtek għalina. Fil-leħen tiegħu nisimgħu il-kelma tiegħek u fl-emil tiegħu naraw il-qawwa. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli intennulek u ngħidu bla qeda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis, għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs radlek il-ħaj qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoġbok tilqana dal-għodu hawn quddiemek biex naqdu u miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien b'dawk li għalihom qegħdin noffru l-quddiesa. Ħenna lina wkoll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-rażel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Franġisk ta' Assisi u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna.
خبز. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jiet l-apostli tijek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tijaj, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm. ħaruf talla. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna, li aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, nitolbuk mulej biex bitqarbina li għamilna insiru nixbħu lil San Franġisk ta' Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabbtek u nħaddmuha għas-servizz ta' kulħadd bi Kristu Sidina. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Madonna ta' Pinu